Il-Partit Nazzjonalista irid jiddeċiedi it-triq il quddiem. Dan jisħu l-editorjal tal-Journal Times of Malta fil-jum ta' Tlieta, fejn saħaq li l-Kumitat Eżekuttiv tal-istess partit m'għandux jitlef iktar ħin sabiex jiddiskuti u iktar minn hekk jiddeċiedi fuq it-triq il quddiem. Dan fid-dawl tal-allegazzjonijiet serji li saru brabta mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia u l-istraġi li jinsab fiha. L-editorjali tenni li Delia għandu jirreżenja jew jissospendi lilu nnifsu mill-attivitajiet kollha tal-partit sakemm is-sitwazzjoni issir iktar ċara. Sitwazzjoni li żviluppat minħabba diversi allegazzjonijiet u l-fatt li jinsab investigat brabta ma' każ ta' ħasil ta' flus li ġejjin mill-prostituzzjoni. Delia ċaħat l-akkużi filwaqt li baqa' jipponta swaba anke lejn il-medja indipendenti li dejjem kienet ta' appoġġ għall-Partit Nazzjonalista. L-editorjal qal li ma jagħmel sens kif kien biss Mark Anthony Sammut, il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, li jammetta pubblikament li jinsab imħasseb dak li għaddej fil-Partit Nazzjonalista. Żied jingħad li Sammut huwa l-unika persuna li qed isemmi tħassib u l-biżgħat tal-partitarji ġenwini nazzjonalisti li qed isibuha diffiċli jidentifikaw lilhom infushom mal-Partit Nazzjonalista. L-editorjali sostni li responsabilità politika u trasparenza tapplika għal membri tal-oppożizzjoni wkoll filwaqt li ma jistax ikun li l-kap tal-oppożizzjoni ikun trattat differenti minn nies fil-gvern. Il-Times of Malta qalet li jekk il-partit jibqa' għaddej kif inhu jista' jasal għal qasma jew erda tiegħu innifsu u ħeġġet lil Delia biex jissospendi lilu nnifsu. L-editorjal tal-Malta Independent ukoll jiffoka fuq is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista li ġiet deskritta bħala waħda li ddiġenerat b'tali mod li ftit li xejn hemm tama li l-partit jingħaqad wara Delia. Intqal li dak li seħdan l-aħħar ra li l-istess partit jinżel f'livelli baxxi li qatt ma kienu esperjenzati qabel. L-editorjal jgħid li hemm ħafna forzi ċari li jridu jaqirdu lil kap nazzjonalista u jwarbuh min-nofs. Qal li Delia kien qed jimpenja ruħu biex jipprova jaqqat il-partit, iżda jidher li issa anke u qed jitlef il-paċenzja. Xi ħaġa li kienet evidenti għall-aħħar fl-intervista li għamel fil-jum tal-Ħadd. L-editorjal sostni li s-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista tinsab bla kontroll u l-partit qed jagħmel ħsara lilu nnifsu kuljum u kull sija li tgħaddi. L-editorjal wissa li żmien huwa kontra l-Partit Nazzjonalista u li s-sitwazzjoni mhux se tissolva jekk kollox jibqa' għaddej qisu xejn mhu xejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.